Id-dikjarazzjoni tal-ex kap ta' taqsima tal-aħbarijiet tal-Istazzjon Laburista Super One u kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Mirjam Dalli li qatt ma kienet kontra l-Unjoni Ewropea u sħubija ta' Malta issorprendit lil ħafna li qraw jew raw dan il-kumment. F'intervista ma' The Malta Independent, Mirjam Dalli ddikjarat li qatt ma kienet kontra sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u li kienet biss qed tagħmel xogħla ta' ġurnalista. Inserta li mal-istazzjon tal-partit li kien kontra li Malta ssir membru tal-Unjoni Ewropea. Jiena ma ngħidx ikkampanjajt kontra sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Jiena dak iż-żmien kont ġurnalista ma' One Television li appartieni għal Partit Laburista u ovvjament kulħadd jaf x'kienet il-pożizzjoni tal-Partit Laburista dakinhar. Għalkemm id-dikjarazzjoni ta' Mirjam Dalli kienet waħda sorprendenti, ċertament ma kienx l-ewwel waħda li għamlet U-turn dwar l-Unjoni Ewropea. Ewlenin fosthom l-eks Prim Ministru eks mexxej Laburista Alfred Sant u s-suċċessur tiegħu Joseph Muscat li bħal Dalli kienu wieħed mill-ġurnalisti ewlenin fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Istazzjon Laburista. Dikjarazzjonijiet li kontrastaw ma' snin sħaħ ta' parteċipazzjoni fil-kampanja tal-Partit Laburista kontra sħubija fl-Unjoni Ewropea. Bħal Joseph Muscat li kellu programm iffukat esklusivament biex jiġilet is-sħubija fl-Unjoni Ewropea bl-isem ta' Made in Brussels, Mirjam Dalli kienet tmexxi programmi fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista fosthom Team, Trip u aktar riċenti TX. Żgur li mill-kandidati kollha Laburisti però l-aktar li spikkaw Alfred Sant li issa jrid li l-poplu Malti jeleġġih fil-Parlament Ewropew wara li mexxa l-kampanja Laburista kontra l-Ewropa. Kulħadd jiftakar kif qabel ir-referendum kien appella lil Maltin biex juru li ma jaqblux billi jastienu u joqogħdu d-dar jew jivvotaw kontra u wara ħareġ juri dokument tal-vot tiegħu biex jagħti prova li huma ma votax. Imma qar minn hekk ma dawk li vvotaw kontra kien żied lil dawk li ma vvotawx u anke lil mejtin biex ħareġ jiddikjara li kien rebaħ il-partnership.